Il-Pulizija Maltija rnexxielha tkisser ċirku ieħor ta' traffikar ta' droga dan meta arrestat sitt irġiel u mara waqt rejd li sar it-tlieta filgħaxija f'San Pawl il-Baħar. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet qalu li wieħed mill-irġiel kien infittex mill-pulizija. Waqt dan ir-rejd instabu diversi oġġetti relatati ma' traffikar u t-teħid ta' droga, fosthom diversi mwiżen elettroniċi u kif ukoll madwar 20 gramma sustanza suspettata kokaina f'żewġ boros, flimkien ma' traċċi ta' sustanza suspettata eroina. Ir-rejd issar mill-Pulizija tal-Assa tal-Qawra fejn għall-aħħar xhur kienu qed jistudjaw b'mod intensiv il-movimenti f'residenza li tinsab fit-triq il-Mazzola wara diversi suspetti ta' traffikar ta' droga. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-Pulizija qalu li s-7 persuni huma ta' nazzjonalità Maltija, Qarbija u Taljana. L-età tagħhom tvarja bejn 33 u 55 sena. Madankollu huma qalu li ftit tal-ħin wara il-Pulizija rilaxxat 5 minnhom hekk kif ġie stabbilit li kienu qegħdin fir-residenza sabiex jixtru droga l-użu personali tagħhom u mhux biex imexxuha. Madankollu l-istess sorsi kkonfermaw li fis-sigħat li ġejjin il-Pulizija ser tkun qed tressaq raġel u mara minnhom it-tnejn Maltin mixlija bit-traffikar ta' droga. Waqt ir-rejd issejħet ukoll assistenza tad-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali peress li fir-residenza kien hemm ukoll xi klieb. Jassistu l-Pulizija mill-Assa tal-Qawra kien hemm is-sezzjoni tal-klieb fih dan il-Korp tal-Pulizija u r-Rapid Intervention Unit.